L-annej John Laws ħelisa ħafif meta l-bib tad-dar tiegħu ħa n-nar il-bieraħ fil-għaxija waqt li hu kien rieqed. Jirriżulta li waqt li Laws li għandu madwar 72 sena kien rieqed ftit wara l-10 nofs għal xi raġuni il-bib tad-dar tiegħu fl-imsida ħa n-nar. Kienu xi ġirien fit-triq li ndunaw b'dan u li kkuntattjaw immedjatament lill-pulizija. Mal-wasla tagħhom il-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabu li n-nar kien laħaq sew, madankollu fortunatament ma kienx laħaq daħal ġewwa. Wara li ġie eżaminat mit-tim mediku fl-ambulanza stess, Laws intalab imur l-isptar għal aktar testijiet b'mod partikolari minħabba li seta' bela xi duħħan. Net News sab lil John Laws bil-qiegħda faċċata r-residenza tiegħu iħares lejn dak illi fadal mill-bib tad-dar tiegħu. Meta kont riqet ma jfil-ħoss, qed għandna l-ġara, u bqaddeħ ġewwa. Sa ġewwa net li kelli nidħol fil-bit ġewwa. Fil-bit miftuħ. U plas il-bit miftuħ, imkisser bid-dawl, b'kollox, la dawl, il-bib l-ħsara li hemm fuq il-ġibibien, ħaġijiet ximma l-artaqqatni l-xem, insomma. Issa li jista' jingħalaq, waqa' xejn. Ara, sa nagħmel jien. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjoni jirriżulta li fil-ħin tal-inċident il-ġirien bdew joħorġu fit-triq u ma bdew jgħidu lil Laws li min-naħa tiegħu kif qam mar immedjatament fil-bitħa biex jevita d-duħħan. Mal-wasla tagħhom il-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabu li n-nar kien laħaq ħasew. Madankollu fortunatament ma kienx inxtered ġewwa. Intant l-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.